Wara sigħat twal ta' tfittxija jinstab il-katavru tar-raġel li kienet jodos li kien ilu rrappurtat nieqes f'dawn l-aħħar sigħat. Carmel Brignone ta' 44 sena minn Bormla residenti ħaltarġien instab ftit metri l barra minn hawnhekk mill-pont ta' Tawwiet iż-Żonqor. Dawk li kellhom ikunu 10 tim ta' kkampjar għal kwiet ħdejn il-baħar għal koppja Brignone spiċċat fi traċedja wara li r-raġel Carmel niżel il-baħar jodos u ma rritornax. Ir-raġel niżel jodos bin-nifs sal-ħabta tal-10 tal-ħadd filgħodu. Ir-raġel ilu snin twal jinżel jodos bin-nifs. Kienet il-mara tiegħu stess li talbet għall-għajnuna wara li għadda ftit ħin mhux ħażin u r-raġel baqa' ma rritornax. Minnu fih bdew it-tfittxijiet fuq il-baħar mill-Forzi Armati ta' Malta permezz ta' dgħajjes, bwaddasa u helikopter fejn tul il-jum tal-ħadd instab biss il-ballun li kien qiegħed juża r-raġel. It-tfittxijiet kellhom jiġu sospiżi tard il-ħadd fil-għaxija minħabba dlam u komplew it-tnejn filgħodu mal-ewwel sigħat ta' xemx. Kien għall-ħabta ta' 11:15 ta' filgħodu li tim tal-bwaddasa tal-Forzi Armati ta' Malta u mill-Protezzjoni Ċivili lemħu l-katavru tar-raġel li kien ilu aktar minn 12-il siegħa fl-ilma. Fuq il-post tal-inċident kienu ilhom miġbura l-qraba u l-ħbieb tal-vittma. Il-katavru tar-raġel instab ma' 7 metri taħt l-ilma. Huwa tella mill-ilma fuq il-patrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta li mbagħad waslet il-katavru f'xatt it-Tiben fejn minn hemmhekk ittieħed bil-ħirs għall-kamra mortwarja. Bħal sajjeta fil-bnazzi rċivejt l-ikra aħbar ta' ħajti. Fejn kont nobsor li daqshekk rajtek pa'. Qabel mort għodu setlu moħħok hemm u ħriġt ma' sħabi, kif kont qed nieħu gost nirċievi l-ikra aħbar ta' ħajti. Mort għodos u ma ġejtx lura. Tul ħajtek il-ħaq tajtni valuri u żammejt lid-dixxiplina li issa rrid nieħu ħsieb tommi u tal-familja. Aħna ma ngħixux għal din il-ħajja imma l-ħajja ta' wara u f'dan il-każ inta tgawdi l-ġenna qabilna. Pa qatt mhu se ninsik u dak li għallimtni. Inħobbok pa u ħsieb imqar biex nitla nixbħek f'kollox. Inħobbok. U b'dan il-mod li t-tifel ta' Carmel Brignone Romario sellem lill-missieru l-aħħar darba. Ftit kliem messaġġ profond tal-missieru. Missier ħabbriki involut f'ħafna affarijiet fosthom fil-Kumitat tal-Festi tal-Kunċizzjoni fix-xogħol li jsir għar-regatta u lab futbol ma' diversi timijiet f'Malta. Imħabba kbira li kellu Carmel Brignone kienet lejn it-tim nazzjonali Brażiljan tant li semma li t-tifel tiegħu Romario bħal wieħed mit-tim. Bormla tilfet wieħed mit-tfal tagħha kif qalilna wieħed mill-akbar ħbieb ta' Carmel, Reni Muscat. Tifel sow, tlifna Bormlejs u wieħed mill-aqwa Bormlejs li għandna ġo Bormla u ħanikbu ħafna. Immissejna bniedem minn Bormla veru jħobb il-Bormla.